Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqawkom magħna l-podcast ieħor. Qabel ma nibdew nixtieq nagħmel avviż żgħir, għandi ħbib tiegħi kollegi bdew podcast ġdid għal minu dilettant tal-muturi, il-Kurra u l-Pukka, u l-podcast tagħhom jismu Bejsa Għajna. Bejsa Għajna ovvjament nirreferu għal mutur. Mela, illum magħna. Il-logo tal-ġen. Illa daħan fitxu, men. Parsa mikrofon. Il-tank tal-motor u l-mikrofon qiegħed rasu l-isfel. Lega l-ġen, tjamlu biċċa xogħol sabiħa. Mela, illum magħna għandna il-Fabio. Kif għaxek? Ġbejn, inti kolla sew? Jena bomba la jietaw, no pjaċir ta' nġew. U barra l-insegwikom ġivir regolarissimu. Regolarissimu jena. No pjaċir nipparteċipa u koll. Illum aħna ħanitkellmu naqra fuq il-paranormal in ġeneral. Tajjeb. Fuq xettiċiżmu, għax jena lejlek nafek. Bħala mhux daqs Mirko. Imma xettiku within li jrid jemmen, li jrid xettiku li jrid jemmen. Xettiku li jrid jemmen, jena kien qisek ukoll. Jien naħseb li jiena nassoċja ħafna miegħek, għax jiena għalkemm ovvjament forsi għandi naqra iktar twemmin iżjed minnek, ngħidlek. Però jiena xettiku wkoll, ġifieri jiena għall-paranormal napproċċjah minn lenti xettika. Ġifieri minix dak it-tip ta' bniedem illi ngħid bħalek insomma għax jiena u inti kemm il-darba nitkellmu. Veru. Naħseb naqra xettiku iktar minnek jiena ġifieri fejn tidħol naħseb naqra żgħira antipatku ħanejdu kif li meta nisma' xi storja nipprova nagħmel minn kollox biex ma nemminix meta nisma' storja jiena. Però at the end of the day meta jkun hemm ċerti affarijiet li ġraw black and white u persuna jiminjen biex dil-persuna dil mhux veru tarajtek. Ekku. Femċini, jista' jkun hemm affarijiet pereżempju jien smajt tejjer bniedem kien ġodar pereżempju raqattusa għaddejja ghost. Jew rażiemel. Femċi qed ngħidlek da ovvju, dal-ovvju li mhux paranormal ċertu affarijiet. Jien naħseb li kultant taqta' ċertu lajn. Fej taqtaw il-lajn inti, pereżempju, meta xi ħadd jiġi jgħidlek storja. Nagħmlu mod jiena niġi ngħidlek storja, nsemmilek storja. Dependux, tiddependi mill-istorja. Però pereżempju, meta nisma' xi ħaġa tkun pratikament kważi stupida, ħanejdu kif inhi. Ovvjament mhux se ngħidlu kemm inti rati u ngħidlu stupida jew hekk. Nisma' ngħidlu ma jistax ikun hekk, ma jistax ikun hekk xorta nagħti il-point of view tiegħi, għalkemm inkun naf 99.9% mhux veru. Jiena li nagħlaq ħalqi meta tkun xi ħaġa li kważi impossibbli li tiġri. Eżen jiena mor ġodar abbandonata għall-argument qed nitfaħħal sieqa. Jien mor ġodar abbandonata u rajt tifel. Li der xejn li kun jiena jew xi ħadd għalli xi ħadd isma' ra tifel dar magħluqa għall-argument ta' dan huwa eżempju li qed inġib li huwa iktar viċin tal-question mark li kull questionabbli hu li tipo ma nistax ngħidlu le mhux veru darba minnhom għandi ħija li ġib il-podcast kien semma lil wieħed li apparentement kien kera xi dar dan diġà jisnet nisma' d-diska li jitfa' Mirko. Background music. Nħobba wis dik il-mużiketta anke fil-Ghost Hunter tiddaħħalha. Issa kombinazzjoni toġob l-wiskin. Le, kien hemm ħabib ta' ħija li apparentement kienet jikri xi dar dan
U taf inti, beda jidħol, beda jiġbeb bil-mobile, ek, naħseb biex jiri l-familja, ek, daqqa wahda qasam tifel fil-gallerija jiġri. Ek. U bella il-kulħadd. Imma, aram bat kif nibda analizzajjen, per eżempju. Inti għad daħal bil-mobile, min jidħol id-dar bil-mobile? Le, sorry, ma spiegħax ruħi tajjeb. Kien jiet id-dar, kera d-dar, u da, per eżempju, ngħidlek ismaw, għarfejjet noqgħod kejt dal-fletti għaj, u bada jiffilmja u l-ommu jew whatever. U jiffilmja, għadda tifel ġol gallerija jiġri jekk. U gallerija, ovvjament. In arja. Malu għal-antika, mill-istajt nifim id-deskrizzjoni li kien għalli. Eżatt, ma nafx kemm il-solar kienu floli, il-flet maħlu, u kien jeġġo l-flet. Fejn mar dat tifel tipo jeġġo d-dar tiegħu stess. Illum ħanorik ritratt. Ok. U ħantellawh għax għadek kamat l-istorja u reminiscenza tal-passat. Ok. ħantellawh ġifiri s-sanan ħannibatu l-Mirko jaħ, għaw raħ il-ritratt, raħ sajan. Dawa ritratt il ħattu jiena naħseb ili li ħattu 23 sena. Żgur. Da bażikament konna qegħdin ġo party ta' min ix-xert kux Praċet jew Grizma. U niftakar dak kien post ballroom tal-ballroom dancing għaw sala. Titla bit-tara ġifieri daqqiegħed it-tieni solar. Ok. U da kien hemm gallerija u żewġ titwieqi. Gallerija kbira ġifieri niftakarni jiena noħroġ ma' nies oħra ġifieri biex ma nagħtix dettalji. Ok. Ma' nies oħra noħroġ impejjeb barra. U naffiċċert ġifieri l-gallerija qiegħda t-tieni solar. Is-solar mhuwiex ta' appartament ġifieri mhux 11 filata, imma dan huwa peress li huwa stabiliment ħanajtek huwa kbir ħafna. Ballroom. Eżatt, qiegħda floli. U dak kien hawn ġiex titwieqi. U da jien niftakar kont qed nilaqqas bdejt fil-fotografija dak iż-żmien kelli biċċa kamera minn daw il-point and shoot xi fuġi. Tal-film? Jew diġà digital. Kienu tal-bidu ngħidulhom jien xi 3 megapixels. All right, ħaġa kbira. U le dak iż-żmien kienet ħaġa kbira. U da ġbiet mijiet ta' ritratti ġifieri. Għax niftakar ta' min kien il-parti kien qalli ta' min li pjaċir kont tiġi dilettanti kazajra. Ok. Ma kontx fotografer dak iż-żmien, ġifieri kont għadni laħat korsijiet xejn. Taralment point and shoot. U dan niftakar kien hemm ħana nista' nsemmi għall-mara tiegħi jittisfen ma' xi ħadd minn tal-familja tagħha. U da fost il-mijiet ta' ritratti li ħadd jien. Ħadd ritratt partikolari, il-mara tiegħi jittisfen ma' xi ħadd. Ovvjament ħanibatu l-Mirko ħaniblerja l-oċu ħalli ovvjament ma jidrux ħanħalli l-parti konċernata għajdek. U dan il-ritratta qablu l-ewwel ħaġa li notajt kienu orbs. All right. U jiena naf li l-orbs huma ħanajtek artifacts tal-kamera. Tittoqgħod attent kux dust particles ġieli tarahom għaddejjin. Eżatt. Biex in-nies nispjegalhom xi ħaġa żgħira, xi ħaġa li n-nies ma jafuhiex hija. L-lenti oġġett li huwa żgħir viċin tal-lenti, jekk il-lenti tkun qed tixbed b'apertura kbira, toħloq dak li jissejjaħ out of focus effect. Bil-kelma teknika hija bokeh. Għala dak kollox illi għaddim qoddim il-kamera jikber. Is-sinti tad-dinemusa, tad-dubbiena, jekk qiegħda viċin tal-lenti, di ħad isfoka ruħha u ħad ikber. U da il-ritratt li kien imiss, da tinsix jiena qed nikkropjahomla daw ir-ritratti. Biex ovvjament għaw t-printjom 5x7, għax ovvjament il-kamera ma toħroġomx 5x7. Kont ħantijom l-lesti. U dan il-maħ. Mela-inti ħantik din ix-xena, s-ovvjament Mirko jitellaw il-ritratt. Ħantik din ix-xena, għandek il-mara tiegħi, għandek dan ir-raġel li qed jisfem magħha, wara jom tidher tieqa tal-alluminjum iswed, beħġieġ tintet iswed, barra kien idlam. Hawnhekk hawn il-purtiera tal-gallerija, gallerija ma tidhirx hemm il-purtiera qudiema. U inti l-oli tat-tieqa minn mal-art ħanati da dettalji biex in-nies jindunaw x'qed ngħid. Kienu li daqshekk. Sewwa, tidher figura wara ħġieġ. Mela ippikċerja din għandek it-tieqa anti. U għandek it-tieqa jalla kiex min ix-ċert kienet sliding jew kienx tinfetaħ fit. Ok, bil-portelli. Mela inti għandek fin-nofs għandek l-aluminium fin-nofs. Sewwa.
Dix xi ħaġa dil-figura tidher wara ħġieġ. U tidher wara l-alluminjum, ġifieri inti għandek parti minnu qiegħataw u parti minnu qiegħataw għax fin-nofs hemm l-alluminjum. U jidher din il-figura qiegħda hekk u tara bajnieh bħal u bwidnieh. Ħanejdlek xi ħaġa. Bidejh Inta tnejn. kun naqra antipatkom ħala. Kif irrobu nitkellmu ħana soltu. Jista' jkun ir-rifletta xi ħadd mis-sala No, fiha. ma jistax ikun. Ta' faċi, dan ġili użawh effett fuq il-palk. Nafx U fil-films anke f'Lord of the Rings kienu użawh. Basically jagħmlu ħġieġa. Ħġieġa fuq ħġieġa. Bniedem joqgħod wara u jagħmlu d-dawl u tidher ir-reflection fuq il-ħġieġa, fuq ħġieġa ghost. No, Jużawha ħafna ġifieri anke f'plays Shakespeareani u hekk. No, mhijiex hekk Fabio. Mbagħad naraħ ta' ġifieri. Ir-raġuni dak iż-żmien kont għadni ħanajtek ma nifhimx fil-fotografija, law ħadtu bil-flash. Okay. Kieku ħadtu bil-flash, laħadtu bil-flash, kieku inti ir-rifless ma jiġix jidher. Eżatt, kien jifqaw. Kien jifqaw. Fimt, jew għall-inqas ma kienx jifqaw. Imma inti d-dawl qiegħed directional lemmek mhux lemmek. All right. Għadak hija xi ħaġa iktar teknika biex inti tinduna li mhuwiex rifless. Apparti minn hekk dan l-oġġett, dan il-figura ġiet tidher. Żgħira wisq. Figura kompleta, ġifieri. Minn hawn il-fuq. Le, sorry, sibtu figura mir-rasu sa-torso. Torso, ok. Imma il-figura hija żgħira wisq ikkomparat mal-oli tal-ħoġor tat-tieqa. Ftemna. U t-tieqa. Iknaraħ, u probabbli nbiddel filti mal-ewwel. Nista' norjulek issa. Ok, u nis jarawħu forsi blerjat. Ħanorjulek ħalli blerjat. tikkummenta, le, ovvjament ħaniblerja għax Propja s-saħħara ta' Snow White, ġifieri. propja. Meta rajtu l-ewwel darba. Ok, saħar ta' Snow White. Estra? Mela, issa rejtek ir-ritratt jien. Sawa, fil-break Alright. ħadna break qasir, orejtu naqra r-ritratt issa Mirko ħajtellaw. X'dellek? Ara, onestament, fil-bidu kont qed ngħid xi reflection u hekk ma naf li inti m'intix bniedem li ħatara reflection u tgħid esti, m'intix daqshekk dan. Le jiena wieħed mill-isbaħ ritratti li rajt ta' ghost, ġifieri, minn dawk li jġibuni question. U l-fatt li ħadtu inti u mhux terza persuna, fimxini? Ġan emmen iktar, xien ma tkun terza persuna ta' finti kollok dak il-question marks. Il-biċċa xogħlija li jiena kont qiegħed hemmhekk u naf, speċi naf x'ġara u naf x'kien hemm, hemmhekk kont. Eżatt. Kont noħorġ impej barra f'dik il-gallerija ġifieri. It's not a reflection. Le. Mhijiex reflection, ovvjament mhijiex CGI. L-għonet il-CGI dak iż-żmien kien primittiv ħafna. Ġifieri. Ara, to be fair, you can fake it. You can fake it. U kemm għamiltek Sawa. biex niċċajta jiena ma' sħabi. You can fake it easily. Però m'għandix għalfej. Issa kemm ili fuq dan il-podcast? La 3 snin? Diġà. Qatt ma semmejtu vera Mirko, qatt ma semmejtu dar ritratt fuq il-podcast. Reċent iddeċidejt dar ritratt trid norih għax norih ħafna nies fuq il-mobile tiegħi norih. Shocking, yeah. Imma shocking. Jiena wieħed minn dawk ir-ritratti. Id-dettal fi swaba. Mhux just reflection. Hemm il-witch, hemm il-features tal-witch, hemm is-swaba, hemm id-digits. Ġifieri, suspended in air, ma nafx kemm hemm fil-ma solar kontu. It-tieni solar. It-tieni, mhux fuq. Għax inti tara x'titla' fuq. Is-solar mhux solar normali ngħidulu aħna industrial hawn ngħidlu jien. Apparti minn hekk jekk tara mill-art saħtieqa tinduna li l-figura isa lax prattikament qed ittir. Eżatt. Għax inti kieku kien bnidem normali, kieku rid ikun fih xi 8 piedi. Eżatt. Jekk inti tikkompara s-sajs ta' rasu ta' idejh. Huwa childlike. Childlike. Pjuttost childlike, pjuttost jisom Close Encounters of the Third Kind. Eżatt, teħ dak Aliens, da. Le jien dak ir-ritratt kien wieħed minn dawk ir-ritratti li, by the way, fin-90s jidilli meta kien jagħmel dak il-programm Mistero. Kien jagħmlu Eriko Ruggieri, mbagħad Rastegan, mbagħad kienu jagħmlu Max, nsejx kun jomu. Dak kont battulhom. Kont battilhom email. Da ritratt. Ejwa, kont battulhom email, battilhom lilu u mbagħad il-croppings tiegħu enhansjati għax ovvjament mbagħad bil-Photoshop enhansjajtu biex Kienu rebja. Xejn. Min jafx kienu. Imma ħanajlek, to be fair, ma kienu xorew għax Mistero kien spiċċa, kien waqaf. Ok. Għax Mistero.
Okay, all right. Hemm storja wara insomma jgħidu li il-programm innifsu kellu misteru ġo fih. Ġifieri dak kien hemm dak il-personaġġ u ta' Mortal Kombat Kadmon. U insomma hemm storja li jgħidu li kien karabinier u kien għalhekk kien wiċċu motti u hekk. Ejja, dejjem rid ikun anonimu. U mbagħad kien għamel suwiċidju bl-arma tal-karabinieri stess ġol-kazerma. Ejja. Serħilu l-lum il-ġurnata Adam Kadmon qed jarġa' jidher imma mhuwiex żgur mhuwiex. Faċli, mux faċli li uċċu motti. Leħnu għajni xar u forget it. Moġek. Imma da mistero kienu mietu 3 minn nies minn ġol program stess. Da ġivri t-Google jaw għat-sibu għad l-istoria. Jena, per eżempju, jena fuq stejjer, ma t-netkelmu fuq stejjer ta' paranormal u hekk, l-iktar li affaxxenawni u kol nies li jgħidu l-ek stejjer, li jgħallutuhom personalment li l-om. Xaħġa intima tagħhom li da żgur mhux qed jikdeb. Jien darba kontetta l-istorja li kienet ġrat l-ommi. L-isptar. Basically, dittejt li bdiet tara n-nannu, ħdejja. Ġifieri, u jien nduru ma narax, tipo, għaw kienet diffiċli biex ngħidha dik l-istorja, stanti xi ħaġa personali li ma tkunx trid estra toħroġ hemm barra, da skemm kun personali, u stejjer ta' nies personali smajthom. Ġifieri, u jiena ħaġa li taffaxna dejjem nitkellmu għadin, li dejjem ngħidu hemm ċans kbir li ghost, il-famuż ghost, mhuwiex ir-ruħ li toħroġ minn ġol ġisem. Għalfejn jidru bil-ħwejjeġ, għalfejn hemm nisma' ħafna stejjer u kelkom fil-podcast taw nies li jidru bil-ħwejjeġ li ndefnu bihom. Imma x'inhi din xi ħaġa it-tajs, pereżempju għalfejn ma tidirx bil-ħwejjeġ favoriti tiegħek. Bil-ħwejjeġ li tifnuhom bihom jidru. U mhux darba jew tgħid ismagħha, bil-ħwejjeġ li tifnuhom bihom dik veru ostra. Jien dik pereżempju tiftakru dak kellna żewġ podcasts. Kellna podcast tal-farmhouse ta' Tawdex. Iva, li kienet video kol mal-boyfriend tagħha u rat il-tsija minn għalija kienet. Mela, raw xi tsija tiegħu dak. Inti għal dak qed tirreferi li. Dik waħda minn ma jiena smajt stejjer personali wkoll ta' ġifieri li jibdew dejdu der bil-libsa li tifluħ biha. Dik waħda minnhom. U tinqabad fritta. Pereżempju semmejt li xi ħaġa. Mela li affarijiet personali pereżempju persuna tifla whatever tmutela missiera, tmutela omma u taraħħa ħdej fir-ritratt ħdejha. Daw affarijiet shocking u da min jiġi jgħidilek se jikdeb fuq ir-relatives tiegħu. Ara jiena nemmen li mhux ħajħu xi introjtu minna din anzi. Jien nemmen li hawn min jikdeb Fabio. Jien nemmen li hawn min jikdeb jiena nemmen li hawn min jikdeb anki fuq il-ġenituri tiegħu. Aw minn ġenwinament jemminaw kol ta' ġifieri u kol jgħidlek rajt l-ommi u rajt il-missieri li forsi tant ikun ġifieri ħaxok jew li actually jara. Fimċini li jikdeb. Però jinqabad f'ritratt bħal da pereżempju jew bħal dak il-każ li qed issemminti jew dak tal-farmhouse li qiegħda video kollu. Dik dawk stejjer kbar. Jien daka kienu żewġ podcasts li ħakkejt rasi sewwa fih. Meta u beda jgħidilna l-istorja li nannuh kien derlu meta kien żgħir. Orajt hemmhekk fantazija ta' tifel. Ta' tfal, eżatt. Ma nafx hekk qatt semmejta l-istorja jien meta kont żgħir jien kon nara mara wara l-portiera ta' kamra tas-sodda tiegħi. Kon nara mara wara l-portiera. U ngħidlek eżatt x'kienet libsa bit-tiger print għad nisallum il-ġurnata kif nara mara bit-tiger print inħares in-naħa l-oħra. Tiger jew leopard? Ma nafx. Tiger. Spots. Leopard. Just for personal curiosity. Li għaddettal leħe nħobb spots. Animal print għadlek xaqlek tiger. Tiger, jista' jkun il-bniedem ikollu sens li ma' żmien jitilfu. Jiena naħseb. Ikun filter. Ora kif naraħħa jiena.
Jiena naraħħa di tagħmel ħafna sens li qed tgħid. Jien naraħħa li aħna l-bniedem di għatta kemm il-darba li aħna transceivers, nirċievuna u naraw sewwa. Aħna kultant nittjunjaw, ġinti tgħaddi frekwenza u inti kultant tjunjajt fija dil-frekwenza. U ġalek tara affarijiet li normalment mhux qegħdin hemm, fil-verità dana let's face it. Jekk inti qed tara n-nannu ilu 120 sena kif fil-Ostrina tista' taraħ in-nannu. Eżatt. Fint ma tagħmilx sens. Jien ġilli nisma' stejjer pereżempju, kont iċ-ċimiterju dawwar twiċċi rajt raġel, sakemm dawwar twiċċi ma rajtux Taf kemm beda beġri li jekk jien. Ħanajlek, jiena ġrat li personali mhux rajtu jien, ġifieri kont nistat ma' nies, konna nkunu fuq l-irdum, wieħed minna qal ra persuna, qalat kommozzjoni, mort qal ra persuna, ġifieri u dil-persuna sakemm dawwar wiċċu sparixxiet. Dlam ċappa ġo l-irdumijiet, ġifieri l-irdum tal-vigarju. Dlam billej fit-3 ta' filgħodu dlam ċappa. Ġifieri jekk tixal sigaretti il-ġamra taħsebha spotlight minn xi dlam dir ikun hemm. Pesta. U dan iftakar jgħidilna għalinna ġie raġel saqsini jekk qabadni xi ħaġa qed inkellmu sadattant mhux qed nirrealizza għalli ħasadni għalli sakemm dawar twiċċi għalli ma rajtux. Arrajt. Taqtaħħa li huwa ghost ħanajdulu hekk. Jien hemmhekk ma ngħidx, pereżempju, fehmtxini ma jista' jkun. Mek inti tiġi tajli li rajt in-nannu u n-nannu tiegħek tafu. Dek ejwa. Jew nkella ħadlu ritratt u ġieder fir-ritratt. Dik l-istorja tal-farmhouse, id-descriptions perfetti. Mhux għalhekk qed ngħidlek. Perfetti id-descriptions. Kif taqtalajn imbagħad pereżempju f'dak il-każ tal-farmhouse inti. Ejja. Iva jew le. Temmina jew ma temminix. Nemmena. Temmina. Dik nemmena. Dejjem kif ngħidlek. X'inhu ghost? Ma nafx. Le, assolutament, mhux qed nidħlu fil-mertu. Anzi, l-unika teorija li nifhem jiena ma nafx jekk teżistix diġà u ġieli semmejta fil-podcast hija li jiena nemmen li bniedem hemm xi ħaġa li s'issa għadha mhix scientifically proven li ħalli traces waraj. Traces waraj meta jkun għadu ħaj. Iħalli tip ta' del biex nitkellmu del. Recording, imma dan recording tista' tinteraktiha miegħu. Jien naraħħa b'ħafna modi, għax jiena ovvjament ma ngħidx li isma' hekk naħseb li hu biss. Jien għandi teorija li dawn huma entitajiet li jeżistu ilhom jeżistu minn. Hemm differenza bejn entità il-ħares jew whatever li huwa entità milli l-famuża ruħ li qegħdin ngħidu għax jekk bniedem 20 sena ilu miet u qed jidher mhijiex entità. Jista' jkun entità il-famuż trickster li tħobbu semmu li qed jieħu l-sembjanzi. Taf x'nemmen ħafna wkoll bil-post. Li jkun hemm xi ħaġa f'din l-erja f'dal-post. Tgħidli xi kristalli taħt l-art jew ġeoloġikament ikun hemm xi ħaġa illi jekk bniedem imut f'dal-post jew bniedem imur f'dal-post ħajara l-mejtin tiegħu. Jew ħajara xi ħadd li kien close tiegħu. Per eżempju, nsemmu ħafna t-tela tal-la ommu. Mitu tant nies b'accidents. Taf kemm darba d-dejt minna dik it-triq jien. Miljon darba d-dejt minna dik it-triq. U ħenijiet antipatki, qatt ma rajt xejn. Inti taf jiena naf koppja ġifieri li raw, naf wieħed kien jaħdem. Naf koppja close ħafna tiegħi, oħt ħabib tiegħi u dan raġel mhux tal-affarijiet tiegħu tada alla tal-irġiel da menu ġifieri. Kienu qegħdin ġo restaurant, San Paul il-Bahar, ix-Xemxija, u għed jistannawhom ġejjin. Għallu ġew bojot karti u l-boyfriend tagħha. U mhux bil-lejlijiet, ġifieri, jisu kienu koppjaw rawhom it-tnej. Is-sajf u mal-mara ġo restaurant qed jistenna lil l-oħtu u l-boyfriend ġejjin. Nislim mit-tela tal-lawhom ġifieri, raw del gris jaqsam u d-diħel dirett ġol karozza tagħhom. Ġifieri da del mhux ġast qasam u brejkja li jisu speċi ta' suicide tipo, gas down ġol karozza tagħhom. Pub dak waqaf, il-boyfriend tagħha break qawwi u ħajħorġ jittawol bdiet werzaq. Dasi għaltlu suq imxilem u telqu. Sajna dil-istess storja li tajt inti smajta minant ex-kollega tiegħek. Mind biex nżid xi ħaġa żgħira magħha, di min kienet ma kienx taf biha l-istorja tat-tela tal-lawhom. Tarġa.
Ma tgħidx li ġiet impressjonata. Miktar. Għax ma tħuha beda jgħidilha l-isma' mek taf ġara u. Per eżempju, taf li taħt il-mini tal-qroq. Le. Il-mini ta' San Ġiljan. Sewa? Sewa. Emmek jgħidulu. M'għandix idea, skużani. Il-mini ta' San Ġiljan. Ukoll smajt ħafna esperjenzi. Ejwa, jaraw xi minix ċert kux kopja kux ġiġ titfall. Minix ċert. Illallu. Ejja, jarawhom jaqsmu. Ma smajt fuq għadi. Le, smajta xi darbtejt li. U taħt il-mina ġifieri. Taħt il-mina. Ġol-mina. Naf każ partikolari, per eżempju, xi ħadd mar l-assa ta' San Ġiljan jirrapporta x'qal laqat il-xi ħadd meta niżel mara l-qatt. U jekk hux vera ma nafx, dat ngħidlek l-istorja li qallew. Nifhem li jkunu ġejjin minn paċi filem. U mhux jiena kont ħanajlek, imma da mhuwiex bniedem so jien ġieli mhux bniedem li. U l-pulizija għallu mur sieħbeq taf kemm nisimgħu dil-istorja. Jekk hux vera ma nafx. Estra. Ma da ovvjament inti tisma' l-istejjer kollha mbagħad tibda tarbel. Jiena. Mhux qed ngħid li qed jikdeb. Jekk nisma' mit-storja nemmen waħda tnejn. Nemmen tal-mara ta' fejn taqdem il-vibes. Jiena tipo nafx rajt, fimt? Nafx rajt jien rajta. Kienet trasparenti di kif solid. Solid. Jien dik xtaqt ngħidha. Tiftakru dak il-programm tajt rajt ma rajtx? Mela. Da Justin, nsellimlu mela. Eżatt. Dak kont ħanibatilhom biex ngħidha l-istorja. Imma dak iż-żmien niftakar bdejt ngħid ħammu ngħidha fuq television, issa li kienet mara ta' vera dej għaddejt minn ġo fiha qtilta, fimt in-nies mhux hekk ħajajdu. Jien kont konvint li ma kienx mara ta' vera, il-mod kif ġraw l-affarijiet. Siena kont rajta qabel, ġifieri jiena u ġej. Qed indur ma' roundabout tal-Mekka Kbar, hekk. U niftakart fajt, dak iż-żmien kelli Terjos minn għalija. Kelli l-brajt mexew għax kienet ċeba xeta, niftakar kon ġej minn Buġibba kon naħdem. Fakkarni billej fil-ħodu. Billej, jifimni, kienu xissijata fil-ħodu. Billej. Fix-xita. Eżatt, hemmhekk ma kienx hemm is-Central Strip u triq kienet idjaq ħafna. Mela. Hawnhekk kien hawn ħajta sejjieħ kollu exhaust imkisser u ħajaqgħu ma jaqax. Hawnhekk kien hawn Central Strip li kienet dejqa ħafna, ġifieri ma stajx niskapola. Llum tiskapola kieku, asnaf. Tiskapola llum kieku. Nifhem li twessat. Naf li twessat imma naħseb tiskapola llum. Ma dak iż-żmien ma konx tiskapola, kemm tgħaddi karozza, ngħidu tgħaddi karozza. Li bil-Malti jekk hemm xi ħadd f'nofs ta' triq ħattajru. Tista' teħdu bil-ġenb tal-karozza naħa u teħdu min-naħa l-oħra ħattajru żgur. Din iftakaret nara din il-mara u niddiskrivijilek eżatt x'kienet libsa, coat cream kulur dawn is-siġġijiet, forsi iktar skur, kappell tal-ġilda, il-coat tal-ġilda. Kappell tal-ġilda skur kannella, boots twilsaw sal-erkoppa, kannella, imma dar għalejja kienet. X'ġalek taħseb li kienet entità? Ma nafx. Jew whatever. Ma nafx. Sax kienet mara normali? Ma nafx. Tnaraħħa fix-xita, tnaraħħa bix-xita niżla fuqha. U moħħi dak il-ħin jien ħasditni. Tu bifer ħasditni, ġifieri kienet indur ma' roundabout bil-brajt. U nsibha qudiem wiċċi u niftakar. Ma jgħidulekx tħoss weġa. Ejja. Vera ħassejt weġa. Ħassejt weġa ara niftakar. Għaddejt right room minna mbagħad ċaġek kienet. Right room minn ġo fija nħares minn ġo l-mera u naraħħa f'nofs ta' triq għada. Naraħħa fin-nofs. U dikinhar niftakar, il-mara qalt li tinsix qalt li tixbet il-flus mill-ATM u kont ħanaddi San Ġwan qabel ma nidħol id-dar. Biex naddi nixbet il-flus, mort id-dar. Jiena s-soltu d-dar kont nidħol nieħu shower, mirħa tas-sigaretti, għax dak iż-żmien kont naħdem ġo complex fejn kienu jpejpu ġewwa. Mhux hekk konna mhux hekk. Meta tissemmi sena bejwet u ieħor? Bejwet u ieħor ħanajlek. Tifla twildet 2006. Dak in 2007, late 2007 kien. Late 2007, ġifieri lejja ħabta ta' Novembru. Għax jiena f'moħħi mort 90s. Ġifieri. Le. Niftakar tlajt id-dar, xalt kullum kien, issa għaw il-living room, il-kurutur, il-kċina. U l-mara tajlek, xġara,
tipo stiden in-nies għandna xi parti llum ta' x'kien daħal is-soltu su farfetti li jibqa' diħel vidla mċappan bqa' diħel nuħu xawer u nidħol fis-sodda u norod. Da tinsix kont inkun ili x-xogħol jiem mis-sitta ta' flaxikon nispiċċa fl-4 mix-xogħol, nieħu xawer, nitla' d-dar nieħu xawer, nibqa' sejjer ix-xogħol naħa l-oħra dak iż-żmien. Da sabitni hekk ara mal-irħam ta' kċina, interter hekk. U għamet, niftakara ġejja bajni mal-ojn, ġara l-ek għaltli. Ma jajdu l-ek xtaqbat il-temtem, Il-mara. battin temtem, ġifiri, ma flaħx najdila, imma ma stajċ najdila. F'moħħi bdejt najt għatik najdila għal din immiġnu. Kurzeta għad ma tkellimna fuqa, il-reaction taħħa x'kienet? Le twerbret. Ġifiri għamlitek u Għamilna sa fil-ħodu, bil-qeda fuq is-sodda, bid-dawl meċawl, u marqadnix lej sħiħ. Le, mnitni u fimni, il-mara mux sejra ma temminnix. U mux ek, le, mux għaddilek ma temminnix. Imma per eżempju prova siblek xie naf skuza, plawzibili li kollek kienet mara ta' veru. Saqsitni mistoqsijiet. Għalek dak. Ma kif bdejt najdela għaddejt minn ġo fejat naraxħa minn ġo l-mera rajta f'nofs ta' triq, bħajt għaddej. Jena slowjajt, ovvjament, un bat slowjajt, ma konċ għaddej b'ximija ta' dur ma' roundabout, għastista, forse kont għaddej bl-40 ħa. Għat nidritta, kienet ix-xita, tipo kelli terjos u magna tertin dak iż-żmien għandikun, xi ma kellix xi sports car. Levanti, speċi jara kien. Le, xekk ma ġifieri ma tajtx kont għaddej. Li rrid ngħidlek jien ma kienx kwistjoni li jiena stajt nafas il-break u nieqaf magħha. Fimt? Għax jiena wanżel li dort ma' roundabout inseba' qudiem wiċċi. Hemm farmhouse u jalla niftakar fl-antik jalla kien xem miktub. Illum m'għadix miktub hekk. Farmhouse number 1. Kalla miktub. Ejwa. Bis-serjetà, farmhouse number 1. Min ix-xert. Għandi dijek, ġo moħħi li kienet farmhouse number 1. Di faċċata tal-vibes li l-lum sar. Ma nafx. Liquid, xinu l-lum? Liquid. Għandi kun dak iż-żmien kien għadu. Min ix-xert. Kien tiġa liquid? Nisbaw jidu l vibes imma liquid kien. Għadna sallum ġili jidu l vibes. Jena l-vibes. Tittela tal-vibes, kadu mesibu. Tal-bala l-emmek jidu. Li xtaq tensaqsik, l-lum jena tensaqsi, mux inti. Għax dina kienet interessanti. X'taħseb li huma ghosts ta' bnedmin bil-ħwejjeġ biex niftehmu ċari, mhux entità. Jien għandi żewġ possibbiltajiet jistgħu jkunu, waħda naqra iktar ħanajtek iktar konvint minn aktar minn l-oħra. Waħda li jeżistu entitajiet illi dawn ilhom jeżistu minn dejjem, ġifieri qabel il-bniedem, qabel id-dinja. The dawn of time. Kif ngħidu. Li huma entitajiet tista' ssejħilhom li trid archons, tista' ssejħilhom anġli, tista' ssejħilhom demons. Sejħilhom li trid. Sewwa it's just a label biex isem differenti. Nassoċjaw li dawn huma tricksters. Illi mill-bniedem iridu jiffidjaw minn fuq l-emotions tiegħu, emotions sbieħ u emotions koroħ. Issa, li huma l-iktar żewġ emotions li jħoss il-bniedem. Mhux hekk bisa? Mħabba? U mħabba. U l-bisa. Di veru. Dak huma l-iktar żewġ emotions illi. Ma taħsibx kieku jagħmlu aktar spiss imma jekk jitifidjaw minnha dil-ħaġa. Jiena naħseb. Ukoll. Le, jiena naħseb ukoll. Għax issa ġejja l-punt ieħor, issa xi ħaġa tajba kieku mimlijin ghosts. Jiena naħseb illi inti il-paranormal ones li tinnotaħ jinnotak. Okay. Jinnotak l-ura. Jiġifieri, tajli allura kif mhux kulħadd jara. Forsi mhux kulħadd għandu l-abbilta li jittjunja. Jew forsi ħadd ieħor huwa tantu distracted u l-affarijiet mundani tal-lum. Sewwa, illi ma jitix kasom. Però still nemmen illi jekk dawn huma tricksters, jafu li jekk ħajdru l-Fabio ħajti kasom. All right, okay. Ġi da mhux jiena ħana mill-lek ġajta mor ġejtek tiklek fuq spaltak inta għamilt waħdek u mandonajċ. Jiena naf illi Fabio kif ħantek tiklu fuq spaltu da ħajamel panik. Eżatt. Sewwa? Dik l-ewwel option tiegħi li they feed on our emotions. Sewwa?
Issa, għalix mumiex nies mejtin u mumiex erwieħ kif jaħsbu ħafna nies, x'naħseb jiena. Waħda mir-raġunijiet hija dik li dejjem kif semmejt inti u dejjem li ngħid jiena, allura għaliex dejjem jidru beħwejjeġ. Ħwejjeġ m'għandhomx ruħ. Sewwa. U li difnuhom bihom, ma dik. U li difnuhom bihom, mhux dejjem bli difnu. Mhux dejjem, le, mhux dejjem. Għadra ma tajtx hija regola Eżatt. Però inti għat li issa, kieku mimlijin ghosts, għaliex dejjem jidru soldati tal-gwerra, għaliex dejjem jidru nies libsin Victorian style, għaliex dejjem nies li mietu bit-traġedji, għaliex nies. Per eżempju, dik l-istorja ta' tzija tal-farmhouse ta' Tawdex. Dik li semmejt l-ewwel. Dik għaliex dereġġu l-farmhouse jekk mietet l-isptar. X'imkien ieħor għax għandekun mhux hemm mietet u xejn. No, mhux hemm mietet. Mela. Sejtiela. Mela. Għaliex għadha tidher il-farmhouse. Għalhekk nemmen b'daw il-postijiet. Portals. Dik. Nemmen ukoll li jista' jkun li hemm dawn it-tip ta' portals, jien nemmen bil-portals, ġiedi hija xi ħaġa li jiena nemmen biha li hawn ċertu postijiet. High energy grounds, sewwa. Jew jista' anke tiftaħ portal permezz ta' ritwal. Nemmen biha ġifieri. Li minnhom jgħaddu dawn il-entitajiet ħanna narġa' ngħidilhom. Let's call them entities. Eżatt. Li huma tricksters. Issa, għaliex pereżempju mietu tant nies tal-Stone Age, kollha mietu, nies tal-Stone Age, qatt ma rajna alla wieħed bil-dik fuq id-daru. Tistax tgħid hemm li dak ir-ritratt li urejtni. Joking. Imma fis-sens, tipo għaliex dejjem naraw dejjem l-istess xi ħaġa, għaliex dejjem il-ħares dal-famuż ħares, dejjem tfal, dejjem anzjani. Dejjem li mietu b'accident. Mietu b'accident, ma jiena smajt ħafna minnhom. Ma mietux b'accident. Le. Case in point dak li semmejna ta' dik il-accident, mhux hekk. Dak mhux b'accident, dik mietet l-isptar mietet, ġifieri kif spiċċat tajlej menti hemm xi regola l din m'hemm xi taxi, xi Uber alla tal-fantasmi li waslet ora. Fimt? Ma vera nitħaq b'daw l-affarijiet, nitqu b'daw l-affarijiet, imma daw il-mistoqsijiet in-nies nixtieqhom jistaqsuhom. Veru. Jiena ħanajlek Fabio, minix ngħid illi kull min jara xi ħaġa huwa miġnun jew qed joħlom jew fis-sakra jew drogi u dal-affarijiet. Għax kieku nkun qed ngħidha fuq innifsi wkoll. Issa jiena dejjem għadt ukoll u meta kont semmejta fuq dan il-podcast in-number 9 kemm ilu 3 snin? F'April 3 snin. Sewwa. Jiena kontatt u niftakar ngħidielu dil Sajan, għatlu jiena ħanajlek jien naf x'rajt. Moħħi raħħa. X'aħna orrajt, bajnejk ngħidu tara, mhux tara b'moħħok, mhux bajnejk. Eżatt. Sewwa. Jista' jkun alluċinazzjoni, ejwa jista' jkun. Konta jien. La ġurnata xogħol filgħodu, part-time. Fimt, jista' jkun konta jien. Mela hallucination jista' jkun. Onos toħlomt, ma nafx, ma naħsibx imma. Ma konċ nkun għajjen daqsek li kont ma details. Jgħet najlek niddeskrivilek x'kienet libsa ma jistax ikun jiena, ma jistax ikun ma rajtiex. Għax ġiri per il-kantuniera tajnek tara Adele, ma jkunx. Jien ma smajtx ħsejjes ma smajtx ver kif għaddejt minn ġo fiha, jien letteralment jekk mhux sejjer żball. Kif rajt għamilt hekk inħsat taf inti. Tinġibet u jalla kalaq ċajnejja minn ix-xert. Però żgur ġifieri li ma smajtx bum. Eżatt. Kieku naħseb. Mhux bum waħda tisma' dub tgħaddi minn fuqha. Ġadiet ngħidlek ħares minn ġol mera u naraħħa. Incredibbli. Wiċċa ma rajtu qatt. Jien kull ma niftakar xara hekk la ġemba. U jidilli li xara mxarrab, jidilli li anke ħantik dan id-dettal. Wiċċa right features ta' wiċċa qatt ma rajtu jien. Dar għalejja tinsiex. Għandek raġun. Jien rajta dar għalejja. Qudiemi. U fil-mera. Fil-mera mhux figura l-bot u naħseb jiena fast il-gass u tlaqt lem dak il-ħin. Ma fastx il-gass. Slow jgħid anzi għax dak il-ħin l-osti għamilta jien tax-xaqta. Fim tax ħasditni. Però mbagħad ovvjament mbagħad soqtu, però bqajt nara ħafna f'sa triq. L-ħastrina.
U għed li kellek żewġ teoriji, jew teorija l-oħra hija illi dawn huma glitches. Mela, ħanibdew Pal-Matrix, tipo pal-Matrix. Mela ħana ngħixu ġo simulation. Sewwa? Okay. Aħna ngħixu ġo simulation. Mela, illum il-ġurnata hemm min qed jaħseb illi l-consciousness tagħna it doesn't reside u ġifier mhux qiegħda ġo fina, qiegħda barra. Alright. Ġinti il-konxju tiegħek mhux qiegħed ġo dan il-ġisem, imma qiegħed hemm barra. Literally bħal-Matrix. Literalment bħal-Matrix. Ġinti għandek l-avatar tiegħek qiegħed x'imkien ieħor. Għala kif mid dan il-ġisem, literalment inti riċiklajt. Ħrixt. Fim mhux ħrixt, inti qatt ma kont ġo fih. Eżatt. Kif ħanqbad ngħidilek, allura inti aħna we are playing over isu film. Isek qed tirrewindja film. U kultant you catch a glimpse. Fl-antik meta konna għadna bin-negattiva. Ġieli kont tieħu ritratt fuq ritratt u jiġi dik li tissejjaħ double exposure. Double exposure. Jista' jkun li forsi aħna ġieli meta naraw dawn ix-xeni din il-figura, dan l-entità, dan il-ghost. Tajli allura kif tisma' il-leħen ukoll. Ejja u jiċċaqalqu l-affarijiet. Ejwa wkoll. Hemm ħafna. Bħalma tirrekordja VHS fuq ieħor. Eżatt, tirrekordja. Ġieli kien jitla' li biċċa il-film ta' qabel. Eżatt, mela. Fil-fatt inti u Mirko ħikkoreġini jekk sejjer żball. Inti jista' jkun illi fuq l-istess film għad għandek il-film l-antik. U jista' jkun il-film tkun pereżempju fit-parti tat-tarf għad għandek il-film l-antik, jista' jkun Mirko. Darba kont qrajta. Ej. Kollok misalignment tat-tape tista' l-biċċa li ħassart biċċa minna tkun għadha hemmhekk. U l-istess is-sound. Isma' diffiċli ħafna. Kollox, magnetic. Magnetic. Diffiċli ħafna tat-teorija tiegħi ta' li qed lek jiena kif x'nemmen jiena tier number 2 tiegħek viċin ħafna tat-teorija tiegħi. Hija glitch. L-inti iktar mill-Matrix eċetera din li strina li ikun hemm xi ħaġa isa girfa. Isa girfa. Sekki. Ġo post. Eżatt. Sibna triq tan-nofs ħajna xettika u inti temmen u sibna triq tan-nofs. Le ara, jien inħobb dejjem ngħid dat diskors. Jien hemm żewġ tipi ta' xettiċiżmu biex ma ngħidlekx hemm tlieta. Hemm dak li jgħid li huwa xettiku ma he's denial kompletament għax ma jrid jiċċellenġja il systems tiegħu. Allora tgħidilha biża'. Allora xi jagħmel jaddas rasu ġol ħamrija u dak li ma jarax ma jeżistix. Sewwa? Li jiena li dak ma nsejjaħlux xettiku dak insejjaħlu total denial. Sewwa? Hemm minnu xettiku illi turieħ xturieħ, aħna ngħidulu San Tomas u ma jemminx. Darba semmejt li persuna partikolari qed li laqqas hekk ittellaw ġoju fuq tieħdu dawra ma jemnek u bdejna nitħu. Eżatt. U issa jiena u nkellmek. Qed taħseb fih ġo moħħi ġifieri. Dak bil-garanzija ngħidlek jien illi kieku kellek taqbad għalien issa. Toħodulu hand in hand. U tajlu please to meet you. All right? Ukoll ma jemnekx. Għamba tammet it-telet persuna, dik il-persuna ħanuża l-kelma ignoranta. Imma mhux ignoranta x'ma jafx skola. Nafset ejdli, nafset eżatt. They just ignore it. Letteralment il-kelma ignoranti hija li inti qed tinjora. You ignore ignorance. Illum għamilt esperiment żgħir dal-għodu, konna ġej għal-podcast tiegħek hawnhekk u għamilt esperiment żgħir mat-tifla tiegħi. Kienet qed tagħmel mhux il-homework insomma kienet qed tistudja fi ċina. U jiena ħriġt nagħmel kafe mill-kamra tiegħi, kont qiegħed xogħol. Għasa kamet nagħmel kafe, klikjali. Għattela kaj, għamiltela waħdik, għattela kaj. Għattela inti temmen bil-ghost. Le, sorry, mhux bil-ghost għattela. L-ewwel ma saqsejta, għattela temmen bil-UFO l-alieni. Le, għalt li għamilt waħdik, għalt li xi. It-tifla tiegħek ma temminx. Mhux ma temminx. X'importani għalt li. X'importani jisbaħ. Għattela ġifieri għattela ma tagħmilekx differenza. Hekk. Għattela bil-ghost temmen, għalt bil-ghost ejwa. Bil-ghost temmen għax meta kienet żgħira kellha esperjenza jew ukoll. Ġifieri, ejwa. Kellha esperjenza kienet tajt li kienet tara wiċċ ġo post fejn kienet tmur qabel. Ma nagħtix dettalji laqas. Ma beżżawx in-nies.
għaw nies li literalment da s-suġġett tal-jom mhuwiex tabu, they just ignore it. Dik li tista' tgħidha mhux ignoranza, għana l-ignoranza dejjem nassoċjawha ma' skola. Mentri tmur jiena pereżempju ignorant fil-futbol. Jaħatta li minħalli, kont ħalajlek jien l-ikbar ignorant tal-futbol. Mux ma nifhimx. L-logħba naf ngħidlek kif naf x'inhu offside, eċetera. Ignorant għax jien ninjoraħ, jiena lija li qed timmur. Sewa għax kombinazzjoni, nirkollhom ikkummenta fuq l-artiklu, Times of Malta llum raġaw ir-rixerja għarraba darba. L-artiklu ta' kuntat jufu Malta tas-CA5 li norganizza. M'għandhom xi juru jew. Imma anyway, jifhimni, it's publicity. No pjaċir. U tibda tara n-nies jikkummentaw. Tibda tara n-nies jikkummentaw u jitqu u jirredikolaw. Dement li għadin jirredikolaw, ta' li ma t-tikx ġewa, I don't give a flying shit. Right? I don't give a flying shit xijajt ħattijor. Pero, li tiġi u taj li għax daw kolla drogati, daw kolla jpejpu, daw kolla fis-sakra, jew daw imġienen, mek dik ma naċċettaħiex. Mux veru. Sawa, jekk mux għalija, għannis li jkolli miegħi. Għax għanda rispett kbir lejn in-nies li jkolli miegħi. Illum, ħajdu kifini, illum. Da bis-serjetà. Skużani, għamiltu Franco Devolo. Man, ħanit fih. Kellu raġun Franco Devolo, mela. Tista' tħallija di. Ejwa, tista' tħallija di. Għamiltu silent u daqli alarm. Biex nħu l-pirli. Plain mode namlu. Ma le, dik jisqaw, naħseb jisser passaxħielek, ta' Ma għalek daq l-alarm. Għalek il-ħra. Ux pennu, s-sanħu għaddar xejta barra minna. Xkonna din najdu? Li jajrom ġienen, drogati. Ġienen u drogati, u għaxintom kolla fis-sakra. L-għonet jena drogi għatmuħat fħajti u li ma nixrob ma neħu fliexkom berra 22 xar. U proud bija. Right, proud li madnix nixrob. Proset. Li tiġi tajd n-nam ġienen, aħna maħnix imġienen. Jena b'rispett kollu, ħanarġan semmi l-futbol. Jena ma npoġġix fuq is-sofan, noqgħod nara 22 miljonarju jiġru wara biċċa ġilda. Rajt jiena li dak huwa ħela ta' ħin. Bir-rispett kollu taf min jgħidlek meġnunux. Klik jena naqra fuq il-profiles tagħhom. Ġifier, nibda ngħidha possibbli għax jiena ġieli tara hawn ħafna pereżempju, hawn ħafna hate fuq social media. Hawn ħafna mibeda għal kollox. Għal kollox, għadna ħarġin kienu Eurovision jajru l-kantanti. Ejju, għana Kolla, jisu n-nies għandhom dritt. Li għax inti dertem barra għandu dritt jajrek u ma tgħidlu xejn. Kemmi kera, kemmu ikraħ dak. Unek li kifu l-profiles taħħom nejt. Ejja, xie kun xie film skarol, kun xie Brad Pitt. Għandu l-fejjex. Għajsu bidritt li Per eżempju, kultant nemmen li ċertu nis jisbaljaw, reċenti jissa, dal-axħar jomej. Taf li għedin namlu l-Ghost Hunt, sam nattini Ghost Hunt, kienem komment li ma ġobnix, jissajna għatmu għan il-komment għaw nirrespondi n-nis. Kienem komment li ma ġobnix, ma nafx janka l-komment. Mġienen u mux imġienen u dil-persona rispondejta. Skuza truħa mill-ewel, sorry, għat diskors li ma kien xera, għattela ma ġara xie, għattela għattela kultant iġibu konxu bniedem, eżatt. Bniedem iġibu konxu, għax kultant kif attenti. Xejdu l-om keyboard warriors, kultant inti tinħabba wara dak l-screen. Sawa. U li jiġri n-nies dak li ma jifmux. Kultant ma ntihomx tort, ma dak li ma jifmux. Jaqbdu jittajpjaw, jgħajlek u daw kollha. Ma laqqasu sewa tax ma tifhimx ma tajjar ta' ġifieri. Mhux sewa, meta tqis, Fabio, l-lum il-ġurnata din nejxu, rajt jena nħobb nsejħel l-lum il-ġurnata The Age of Disclosure, ħiraċ il-film ġdejt issa. Ħanaraw. Aħna qegħdin nejxu, jekk titnajlek aħna qegħdin nejxu fl-Apokalissi, l-Apokalissi xi tfisser? Apokalissi kelma Grega li tfisser revelazzjoni. We are in the age of revelation, we are in the age of disclosure. Issa l-Amerika bħalissa din jitkellmu
fuq id-disclosure. Sawa, il-bieraħ jew il-bieraħ tlula il-Bank of England. Hemm fuq il-ħabarijiet, ġifieri fuq news portals seri, mhux imbarazz ġifieri. Il-Bank of England għamlet statement issa, tipprepara. Ħalli jekk l-Amerika tagħmel disclosure fuq l-aliens u l-UFOs. Ma jmurx ikun hawn kollha totali ta' ngħidlek tal-ekonomija. Għax dan għax jiġri da jkun hawn ontological shock. Sewa, u inti tibda tgħid għadha semmur xogħol jien ma nibdix nemmen fil-knejjes u dal-imbarazz ma jħammu nixbet il-flus tiegħi. Jew jgħidlek isma' d-dinja ħad tispiċċa 10 snin oħra. Mhux hekk. Enti jgħidlek d-dinja ħad tispiċċa għandi lown jew għad faddal. Jien kieku murant it-tabib jiġi li għandek sena ħajja, dinja naqleba ta' taħt fuq. Touchwood. Li minix superstizjuż ta' ma nejda. Ma natix kas, tajjeb. Le, jien ma natix kas għax minix superstizjuż. Il-mewt ma tbeżżanix fis-sens kultan ngħid ovvjament minn tħalli warajk ikraħ, ovvjament u għatfadalli ħafna x'nagħmel imma. No, mhux hekk. I mean, fimt. Eżatt. Le, ma din hekk u dana jekk jgħidlek isma'. Nidirlek fil-każ. Definitely. Definitely ara tgħidili fil-podcast, Ara. Nidirlek jien nagħmluha. Ejwa. Jekk ovvjament ikun. Il-mara taf tajlek, mutlek tajli nidillek. Taf ngħidilha? Nadan ġib il-Ghostbusters. U da fejn nidillek jew ġo xawar ħadtik qata ma jemlek ħadd. Niftaħlek il-kiesaħ. Illa nagħmluha. Għamilna patt. Temmen fl-alien inti u fil-UFO. Issa, alien. Dika nixtieq. Dik, mela, ħanibdaw. Ħanmurlek nibdilek bil-kbir u nibdaw nasru naqra naqsa żgħir. L-univers kbir tant, enormi tant dawk l-istilel, dawk il-konstelli jgħu għadhom aħna biss neżistu. Min hemm tibda? Sakemm mhuwiex ologramma wkoll. Mellux labt logħba u inti ħatoġbok fuq l-qtates. Stray. Tkun qattus inti. U l-istorja li għandha. Rajta. Għax fakkart fl-istilel. Tkun qattusa toqgħod bil-qattusa, Logħba qasir għandha storja kbira u x'inhet li l-istilel u x'hologram parti minn din l-istorja ma ngħidlek xejn iktar għax veru storja ta' nixtieqhom jagħmluh film. Issja. Ma insomma. Hemm film tal-Pixar minn għalija tal-qattusa. Le, Flow tal-qattus iswed sabiħ ukoll. Simili ta' dejta, però l-istorja ta' Stray ħafna sbaħ u ħafna deep. Iġġelek taħseb iktar. Ma tgħidx, ma tismax kelma waħda f'logħba sħiħa. PC jew jiena labta PlayStation. Imma naħseb issiba PC ta'. Alright. Short and sweet, dil-logħba f'ġurnata għaddejta. Ġifieri, għandha storja. Steam issiba? Jista' jkun. Sorry, ma tagħmilx jiena gamer daqshekk jiena jissuġġeru li logħba l-emmolaw u nilab u that's it, casual gamer. Insomma, ħajdu tgħidli hologram imma għalx għandu jkun hologram l-istilel. Le, mux l-istilel huma hologram, kollox huwa hologram. L-univers hologram. Ok. Alright. Ma ħanajdu għal mhuwiex. Li possibbli taf x'qed ngħidlek mawx bakterja, mawx ċiviltà oħra, jew mawx dinja li jgħixu pereżempju għadha fi stat tad-dinożawri. Ġifieri, ħana naħdu għal dik l-lenti fuq alieni ekstraterrestri, ġifieri minn pjaneti oħra inti qed titkellem. Kien fuq ħajja fuq dinjiet oħra. M'għandix dubju. Sewa, issa UFO. Inti tgħid l-UFO dan li naraw fis-sema. Darba kont qedlek waħda u tgħidx kemm tħadd ġifieri. Fakkarni. Inti bdejt għoddi bis-serjetà qedlek lesta dak kif ħadd ispiċċa di. Kont diħ lura d-dar u nara UFO durek fuq il-karozza silver, Nsejta di UFO. Nasal id-dar u ndurajt naqra li ħabkab. Għad tisimu għaddejek, ġifi. Barajt UFO jek jien. Overja. Imma UFO. Darba għadir dejn kienu xit 3-4 ta' filgħodu kien ir-riħ bħal l-omek forza 8. Jien għala tank, għawatu ta' tank. Żgur.
U naraħ niżel ġo terrazzinek, boom, tizbita. Għamraw xinu ġej il-lejla, għaxan minnet jaraħ il-qoddim da, għal-istadija mal-tempata tal-madof. Biex kunu tafu, l-lum 19 ta' jannar, ġifiri. 2026. 2026, nistan immaġ. Mal-tempata kbira. Jiro ġeja, u nek siġra f'nofs ta' triq. Estra, rajtis. Imma, inti, UFOs, daw li naraw. Xinu malik, xtaħseb li jom? Ħanejdlek. Hemm diversi affarijiet, per esempio darba kelkom mistiedna, fakkarni, skużani, dawk tal-insetti, skużawni ġiex taħwa, skużawni gajs, nsejċi semkom, Arnold. Kienu qalu li kienu din ximkien. Mħammelliħa. U kienu raw bħal lava lamp, li kunem ġol lava lamp, miexi, u miexi lejom u fuq il-bahar. U darba kont rajt teorija li jista' jkun hawn fenomeni naturali. Glow in the dark, tipo l-film Avatar. Skużani dejjem insib eżempju bil-film siena. Le, semmi. Ikun bħal jellyfish, dan kien qal, u nsejt rajt dal-artiklu, ma nafandi għalli. Ftakara kien qala. Imma dal-artiklu rajt għal jista' jkun tipo jellyfish, glowing jellyfish, li t-tir, mux il-jellyfish li naraw fil-bahar, tibta kreatura, tib xi ħaġa naturali li timxi fis-sema tixel. It-tir. Jista' jkun bħal di tal-lava lamp. Tkun xi fenomenu naturali, jista' jkun fenomenu bit-temp. Ball lightning nasal forsi ngħidlek hija. Il-ball lightning għalkemm mhijiex daqshekk komuni. Ma ta' ġifieri laqqas ġifieri. Ma ġieli rajna affarijiet ġifieri li mhuwiex ball lightning. U mhux qed ngħidlek li jellyfish ta' xi samalajr imorru Fabio ra l-jellyfish itiru. Ejwa, tifhmekx inti tajt. Teoriji li ħorġu bihom in-nies. Imma kieku jkollok hekk inti tippotizza tajt per eżempju iwa nemmen fil-UFOs. Għalik, x'taħseb li huma? Teorija li nemmen jiena li skoprejna time traveling. U li aħna li dawk bnedmin jiġu lura fi żmien jarawna żu. Dik waħda mit-teoriji li. U ma jikrexxjawx daqs kemm il-velvereta jgħidu jikrexxjaw, ikollu jikrexxjaw daw ma tisma' ħafna krexx. U sabu biċċa metall u biċċa. Dik li jikrexxjaw hemm ħafna teoriji fuq. Hemm min jgħidlek illi orajt kien hemm crashes vera throughout history. Roswell jgħidu li crashjaw tnej. Aurora ġo Texas crashja ieħor. Minna ġo Magenta ġo l-Italja, il-fuq minn Milan. Il-UFO ta' Mussolini, per eżempju. Li nisemmuh dak. Però mbagħad hemm stejjer oħra dokumentati li dawn dej ġa sabuhom hemmhekk. Ġifieri llum il-ġurnata tisejħulhom bħala gifts. Tawhom lil bniedem bħala. Jsibu ġifieri, jsibu UFO mal-art. Ej. Mitfi, mhux imkrexxjat. Parkjat. Tipo. Bil-karozza. Dik questionable ħafna, jiena minna ħafna ta' time travel ta' ġifieri. Għax anke meta jaraw il-features tal-alieni ta' ġew il-famużi UFOs, features umani jkollhom. Ara, li huwa time travel, ovvjament hemm l-element ta' time travel żgur fiha l-ħaġa, l-fenomenu hemm element ta' time travel. Però għax jiena nemmen il-UFO innifsu it's a time travel machine. Sewwa. Tajli għala. Għax hemm ħafna stejjer oħrajn illi hemm min jgħidlek illi meta daħal ġo fih minn barra ra 40 pietu ġewwa kien fih 10 kilometri. Right. Allora hemm dik ħanajtek l-istejjer ta' time and space. Space. Llum meta nitkellmu fuq time ma nistgħux ma nitkellmux fuq space. Meta nitkellmu fuq space ma nistgħux nitkellmu fuq time. Għax inti space time illum il-kelma. Mingħajr dex, space time. Pero inti taħseb li dawn il-UFOs li jaraw illum il-ġurnata ġejjin minn dinjiet oħra? U jekk le, minn fejn ġejjin taħseb? U ħadha minnhom għedlek it-teorija ta' time travel? U l-oħra qed tgħidli, sorry, mhux tgħidli, tgħidha ħafna, ma jista' jkun mhumiex nuts and bolts u hekk. Jista' jkun li aħna nirraġunaw wisq bħala l-bniedem li vvinta l-karozza, vvinta l-ajruplanu hekk. Moħħna naħseb li tant hija xi ħaġa iktar minn rocket science. Għalina m'hemm xejn beyond material, beyond matter. Ma jistax pereżempju da jidħol ġob tip ta' bolla ta' sapun u jivvjaġġa fiha.
jivvjaġġa bil-consciousness tiegħu, jikkontrollaha bil-consciousness tiegħu. Dik waħda mit-teoriji li qed jgħidulhom il-ġurnata li Mhux steering, levers u pushes, kif naraw Star Trek. No, ma nemmenix dik jien. Fimt, tkun xi ħaġa, xi tiqas vettura ma tkun, xi tip ta' materja, whatever, li jidħol ġo fiha u bil-consciousness tiegħu jivvjaġġa. U jien ngħidlek ukoll il-qas ikun ġo fiha. Għax destra, mhux hekk, jibata. Di oħra, tista' tkun konxja minna nnifisha. Fimt, illum għandna l-AI, illum nafu, fimt. Għanna li jahna l-Romani, għasa porra ċiċifilta super sviluppata. Li jgħax Taħseb fuq l-AI inti. Li jgħaj għamilt assignment fuq, għaw koll fuq kem ovvjament, jina preset namel il-Masters in Film Studies, għamilt l-AI u Terminator. All right. Li basically Skynet, etnejxu fi żmien ta' Skynet, Akku. Etnejxu fi żmien ta' Skynet u dana jina ebezzan ħafna. Fil-Bibja msemmija l-AI u koll, ġifieri. Għaddi ma nafix. Sejna l-Bibja u msemmijin il-robots. Ma tafx li msemmijin il-robots fil-Bibja? Ju forsi semmu. Li apparti. Talija. Apparti. U mux talija biss u ta' Ezekiel daqs kemem. Met inti tiġi tajli. Kienem Anġlu kellu vizjoni li ra statwa animata. Robot ċenu. Ok, għarre, eżat. Veru, forse ma kellux moħħu il-robot essaċ ma inti qed titkellem fuq. Inti qed titkellem fuq xi ħadd li jex what? Mhux eluf. Da kif ħaj jiddeskrivilek ajruplan? Iżura illa ħaddini minħalli. Bħal dik il-famuża island li jadoraw l-ajruplani. Eżatt, il-kargo. Il-kargo dik il-kbira. Għaliex jadoraw u għamlu effiġis ta' dawk l-ajruplani. Għax għalihom dak kienu l-allat. U l-kelma kargo fuq il-crates li kienu jġibulhom il-mediċini u l-ikel, għalihom kienu il-kelma talla. Il-kelma talla. Il-kelma kargo. Ġi profa immaġina inti, kieku inti tmur l-ura 10,000 sena, ma ovvjament qatt ma kienu ajruplani, qatt ma kienu karozzi, qatt ma kienu teknoloġija. U inti f'daqqa waħda tara xi ħaġa teknoloġika jew tara xi ħaġa qed ittir. Inti l-unika oġġett li jtir dak iż-żmien kien l-safar u forsi jien naf dinosawri dak iż-żmien. Nafx nemmen ħafna jiena xi tinsemmu l-AI u relatata ħafna ma' dal ħanejt ukoll. Ħanibdew mill-AI illi jiena nemmen li datant jiġi konxu li Alla ħares ikollu il-malizzja u l-ħażen tal-bniedem. Għajna immaġina jeli ħanqot nagħmel ħal-madaffi il-project tal-iskola ta' dat-tifel. Ħanqot skjafta dak, ħanqot skjafta liħor, u poppa hemm l-armi l-Amerika qotol l-umanità kollha. Mbagħad jekk joqtol l-umanità kollha xi. Mhux issa, qatt jasal żmien li jkun self-sufficient ifejjaq lilu nnifsu. Robots, drones, whatever. Mhux qed ngħidlek futur immedjat. Nerġa' ngħidlek kif ġara f'Terminator, basically, il-human virus, il-bnedmin virus, rom virus u tret talih, u eredhom jew prova. Issa jiena nemmen, ħafna din nemmena, illi xi darba l-bniedem, ma nsemmu l-Atlantis u hekk. Qabel l-Ice Age, nemmen li kien hawn ċiviltà oħra. M'għandix dubju, mhux waħda ngħidlek jien. U erdu lilhom infushom bil-famuż AI, ħanejdu AI, Artificial Intelligence, ħolqu tip ta' AI u erdithom. Ara, jiena nemmen ħafna ancient civilizations, ġifieri li kienaw ċiviltajiet qabilna li kienu teknoloġikament avvanzati ngħidlek iktar minna, imma għaliex għamiltlek teknoloġikament. Bil-fors qatt sibna computer. Daqshekk. Qatt ma sibna computers. Daqshekk. Sewwa. Imma jista' jkun il-teknoloġija aħna hija extension tagħna. Imma dak iż-żmien teknoloġija kienet hawn huma kienu kapaċi jagħmlu ċertu affarijiet mentalment jew whatever, kienu jużaw pereżempju sound u dawn l-affarijiet. Fimt? Jista' jkun. U dik kienet it-teknoloġija tagħhom. Aħna dejjem ngħidu erdu lilhom infushom, jista' jkun ġifieri daw dan ċew avvanzati jgħidu x'qegħdin nagħmlu fid-dinja. Jew eridhom xi ħaġa. Jew eridhom il-virus scanner.
Le, mhux hekk, mhux Jekk hekk. kien hija simulation, jekk aħna hawnhekk qegħdin ngħixu ġo computers, u aħna minn għalina li jiena u inti qegħdin hawn fil-podcast. Mela, U u John Kubatur. program għalla kull ma jen 1 kilobit, film, 1 KB, u inti għallax 1 KB, forse 1.5, ħak. ċippa, nara iktar forsi, li għolta spazju. Nara iktar spazju. Min jaf? Ekk. U l-virus scanner ġej rana li aħna whatever, ġejna konxi whatever. Detention, civilization, mux ħanqot nejlek għax l-alien nibnew il-piramidi u għek ta' ma noqgħodx Le, nejlek. ma nemminx li l-alien Jiena lek Pero laqas ħafna- l-Eġizzjani ma bnewhom il-piramidi. ħafna, le, jiena nejt. Jiena jgħidlek il-riċiklaġġ. Bnewhom l-iskjavi lut. Propja l-piramidi. Le, ma Skjavi. nemminix ta'. Skjavi mux kif naraw fil-films ta' Ben Hur ta' u għek ta' jasawtu għom ta'. Ma nemminix. Kienu nies ġifiri mħalsin u mitmu għajn tajjeb ta'. Ma nemminix, Fabio, ta' Jek jgħidu skjavi, le, xtemmen mela, xtemmen. Le, ma nemminx, jien ngħidlek li il-piramidi u ħafna ġifieri siti bħal huma l-piramidi u hekk, per Puma Punktu per eżempju jinnaf. Nazka, toro. Nazca. Dak kollha kienu qegħdin hemmhekk, sabuhom, ġifieri iċ-ċiviltà li ġiet irriċiklathom. All right. Sabitom daħlet għadu jipinġu mal-ħajt. Inti l-lum taf li taħt il-piramidi, l-lum nista' ngħidha naħseb forsi b'naqra iktar konvenzjoni, għax saru ħafna iktar studji ġifieri minn nies indipendenti iktar. Illum bil-lajdar sabu li hemm strutturi taħt il-piramidi. Taħt l-Sfinx ukoll, ja? Ija, apparti Mela. taħt il-piramidi sabu twin kolonni li jmorru l-isfel ma nafx kemm il-kilometru l-isfel. Mhux hekk. Fimt? Ma biex tagħmel l-iskavi, irid ikollok skavi titaqqab. Ovvjament mhux ħajaċċettaw. Jien niftakar il-Zaki Hawass fin-90s. Kien daħal b'sellun taħt il-left po tal-Sphinx. Reċenti xi ħadd saqsih, għallhom mhux vera, għallhom hemm xejn taħt l-Sphinx. Għalla nsejt li 20 sena ilu, ma nafx kemm sena ilu. Tħall bis-sellun? Tħall bis-sellun. Ma jridux jgħidu. Issa reċenti, 2002, ma nafx meta kien hemm xi programm fuq Italjan, kien hemm Zaki Hawass ma' wieħed mill-ġurnalisti Italjani, ċemplet mara fuq il-programm, u għaltlu saqsil Zaki Hawass wara l-istele u l-istele hija dik il-po. Ekk hemm x'botola u hemm tappiera biex ngħiduha bil-Malti. Beda jagħmilha no, le m'hemm xejn. Alla qeda hemm mur. No, m'hemm xejn, ma mur tista' tmur tiċċekkja. Le, m'hemm xejn baqa. Qabeż il-ġurnalista, le m'hemm xejn qed jgħid. Alla qeda hemm kemm tmur ġiex metri l-bot minnek. Mur fucking wara l-istierer hekk vera mill-bot alla marru sabuha. Ejwa qiegħda vera. Alla kif qed tgħidli l-m'hemm xejn taħta. Se jien qed ngħidlek issa jkun hemm toqba biss. Ma tiġix tgħidli l-m'hemm xejn taħta. U ma mort. Fimt, u ma mort. Edha warajk, mux jena minn Malta. Anke fuq ras għanda hemm bieba fuq ras għanda bieba hawnhekk hemm toqba. Estra dik asna. Tista' tgħaddi minn ġo rasa l-Sphinx. Mhux qed ngħidlek li hija xi ħaġa sopranaturali misterjuża li hemm xi ħaġa moħbija, imma kif tiġi tgħidli li m'hemm xejn. Hekk. Fimt, alla inti qatt tagħmilt bieb li ma jwassal għal imkien. Jien mort hemmhekk xi sentejt li tilu, nsejt naħseb. L-Eġittu. Kemm nixtieq imur istja. Pajjiż ħasra li hemm ħafna in-nies Madonna għadhom lura hemmhekk ta'. Aħna u Malta, kull manna tal-Eġizzjani tal-Feniċi, għandna statwa daqshekk tad-deb. Qabel ma tidħol għalija l-Mużew tal-Arkeoloġija, blow-ups. Le, il-Mużew tal-Arkeoloġija l-Belt. Il-Belt, għandek raġun. Qabel ma tidħol għalija, blow-ups, projections, u tajjeb għax napprezzawa. Ma doftħal fil-piramida ta' Giza, l-Puġġaman għala fidi, literally. Il-Puġġaman jinqala fidek ġol-Great Pyramid of Giza. Dizastru rajt ħafna. Barra ġifiri, ma neċ ħafna affarijiet għax ma narit tembrawni. Jien ngħidlek li l-piramidi. Pulizija bil-machine gas ma' wiċċek. Għaxiex bil-machine gas ma' wiċċek. Mux turisti. Dak it-tip ta' għadhom. Kulħadd irid jiskemmjak barra. L-eżagġerazzjoni. Insomma, biex ma ntawalek. Mort. Spiċċa arrestat. Mort u ġennin bl-affarijiet li hemm. Ġifieri aħna statwa daqshekk u nifirħu bija u hekk għandu jkun intkom għandkom kollox. Il-mużew Vetrinis din issa tibnu mużew. Issa tibnu mużew. Issa fetħuh. Ma nafx jekk fetħux kompletament jew għax iridu l-official launch.
Meta kont hemmhekk għalli ħajriftuħ għalla biss jaf meta ħajinfetaħ ġilu jinbena kien, kont mort l-artifacts ta' fih, rajthom x'imkien ieħor jiena. Eżda biex ma ntaw għalhekk darba konna Aleksandrija hawnhekk u dħalna ġo tombs li huma forma ta' bir, ma dof ninsa l-isem. U dejjem tinżel tara oqbra ta' Romani, ta' soldati Romani, x'kienu ħbib, kienu marru ħafna insomma. U bada jgħidli, issa ma nafx hekk il-figura eżaġera ħiex da minn kien gwida tiegħi, għalli hawnhekk l-Eġittu fadal iktar minn 70% x'niskopru għadha ma skoprejniex. Iktar minn 70%. Ma tagħmilx sforz. Ma tagħmilx sforz. Jenna jgħidlek ma jridux jikxfu l-verità wkoll. Koltantek ngħid. Jien hekk ngħid. Ngħidlek jħolqu kejos tal-Madoff. Dal-bir tħallna fih iżilha 3 solari. Għal jew 7 solari oħra taħt għadhom ma ħafruhomx. No. Ma tipprovax. Inti rajta l-intervista ma' Joe Rogan ta' Zaki Hawass? Le. Sa Madonna. Le, sa' nfittixa la' Fittixa, Nisma' dak jitħak il-Mirko. 3 sijat, oh. Veru. Għazira. Le. 20 minuta fil-fatt. Ta' Zaki Hawass? Ejwa minnom speċi ta' n-nies kif rawa 20 minuta. Minna li jgħatu Bil-ewwel basru għaw xi zob żgur jisonta jkunu 3 sigħat. Qasira, nalla qasira. Kemm minna li Strat, ħerġemna l-qasira. Nsejt. X'għamillu? Joe Rogan qal. Għalliba. Joe Rogan, ġara. Hilarious, oh. Dur għala xi ħaġa teknika. Nifsu. Oh. Besserja. Oh, I'm not a scientist. Għalilu 20 darba. Fl-aħħar għallu. I'm a scientist. Bad għallu I'm a scientist. L-ewwel knilu għalilu xi 20 darba I'm not a scientist, u mbagħad fl-aħħar għallu I'm a scientist. X'izzik iż-żatt. Mela x'inti? Tini credentials mela l-ewwel naraw x'inti. Modern day. 58, jekk minna li twila. Taf għalfej, rajta twila, għax tant kont ħanaqta l-polz jina u nizimaw. Najlek tal-biza, beda jgħidlu ma kif taf Joe Rogan. It's written in my book. Ġifieri. Ma it's written in your book, alla ħanemnek jien beda jgħamillu. Għax għallu kif qatt ma sibna għodda għallu ta' minn bnihom il-piramidi. Għallu hemm l-għoddem qegħdin għallu. Għallu fejnu ma l-għodda, għallu it's written in there's photos in my book. Għallu ma għatma rajni jom daw. No, għallu there's photos in my book. U jaffezzat kem kienem skjavi, inti għamilt l-skjavi. Skontu skjavi, ħaddiema. Illi huma kienu biex jonoraw il-faraoni. U jrid jgħid illi huma tombs. Meta qatt ma nstabet mumja ġol piramidi. Qatt ma nstabu mumji ġol piramidi qatt. Istenna naqra. No. Il-tum ta' Tutankhamen. Mux dika il-Valley of the Dead. Sabuha, mux l-piramidi. Piramidi qatt ma nstabu xej. Mejtin qatt ma nstabu ġol piramidi. I'm back to the fair. Veru. Kaxxi li għajdu l-om sarkofagu. Ok, sarkofagu rajti jena, tal-granit. Daqsek fihom. Sarkofagu mux jien noqgħod fih noqgħod nilgħab il-futbol fih. Sarkofagu li hemm. Jien inti fil-piramidi ġifieri lex. Dak eżempju Missju Void kien diġà. Vojt. Hemm biċċiet minnhom lotjien mexxewhom u kol kienu vojt. Li issa ngħidlek kienu sarkofagi għax imbagħad hekk ma jidrux sarkofagi. Mhux hekk. Ora taffaxxinani jena. Fuq irħam ħanejdlek u granit whatever. Għana jena naħdem il-posta. Kena magred it-tibraqaw, kena mejdan it-tibraqaw fuq kella rħama ma ċaqlaqix għaxar tirġiel. Ġifiri, titqandila sew. Ikollok slabs ħoxninek tal-granit, itellaħħomlok hemm fuq. Minn ġokuruturi daqsek. Dik jena. Li anka l-gwida stess, għalli ma nafx nispjegalek kif tellahem. Għalli ma nafx nispjegalek kif dak il-granit kollu tellahem fuq, ġifiri. Ara, ma u minn fejġej dik oħra. Li jista' jkun l-ismaj teorija kien jitrasportaw bid-dajes, għax in-Nil kien jgħaddi minn hemmhekk. Meta brew il-piramidi ma kienx kollu deżert hemmhekk, ta' kien hemm siġar u xmajjar u hekk. Mhux bil-fors. Hemmhekk fil-Giza Plateau jgħidu li hemm isu pontun, isu breakwater. Terġa'. Imma hemmhekk l-aħħar li kien hemm ilma meta kienet rainforest dik il-problema. Eżatt. Ġiet ngħidu 12,000 years.
Ta' semmu meta ngħidu li ċiviltà ta' maximum 3000 senilu. Iktar, mala, jilna jilek iktar, xi 5000, 6,000. Taħseb li tmur daqshekk blura? Ara, Mirko qed jgħid li meta kienet għadda rainforest, s-sektar għall-erosion li għandha l-Sphinx tidher li rain erosion. Fil-ġnub, mela. Inti l-erosion mhix hekk, l-erosion edha l-inja eżatt u rajta bajnejja. Ta' Graham Hancock pereżempju li llum il-ġurnata jiskreditaw ħafna l-arkeoloġi. Għax ovvjament he challenges there ħanajtek sewwa. Għalhekk jgħidu l-inti m'intix arkeologu, ma fil-verità inti għandek dogma tittifollow jaħħa u mek jaħdmu. Da għax imuru jaħdem bil-loġika u jgħidu ma kif qed tgħid l-Sphinx. L-ewwel netras l-Sphinx diġà ma tagħmilx sens ikkomparata mal-isema. Inti taf li eżatt. Jgħidu l-Sphinx dik kienet Anubis. Eżatt, ras tal-kelb. Waqat? Bli kien hemm gerf xu għamlu wara l-Eġizzjani vera għamlu ras il-farawn. Imma dik kienet. Mbagħad Napoleon kesra l-amneħra. Napoleon kesru l-imnieħer. Do mux Napoleon, dik kienu sparaw fi Ma nafxina fuq comics ħanej, li kien safajna fina Asterix u Obelix. Rajtu dak. Rajtu. U Around the World in 80 Days meta jitfall ankra fuq imneħera. Ma safajna fin Napoleon fis-sens. Is-soldati Franċiżi kienu sparaw fuqha. Dik ma nafix, però li għamluha eżar, ir-ras, in-nies jinsew li wis probabbli meta għamluha eżar il-nofs, l-isfel kien moti. Kien moti. Allora ma kienux jafu. Bħala scale. Għalihom dika hemm forsi pedestal moti b'naqra ramel. Mela. Teorija oħra. No, tagħmel sens ħafna. Mhux hekk. Fl-1800s kien hemm xi 4 jew 5 attempts biex jiskavaw ir-ramel, jirnexxilhom eżempju jgħaddu 3 xhur u jerġa' jibdew sandstorm. Kien hemm żmien fejn qataw qalbhom qalu fuck it. Fil-fatt, ħafna mill-reperti u mill-siti għalhekk ma jħaffrux ukoll ta' dan il-famuż bir li qed ngħidlek kollu oqbra whatever. F'Aleksandria għalhekk qed tħafferaw issib il-baħar. Illum il-ġurnata għalli għandna problema sax tibqa' tħafferu. Meta divertjaw in-Nil li ġara il-water table telat. Ġifieri hemm ċertu siti eżempju li skopru 1800s illum mimlijin bl-ilma. Hemm oħrajn li għalkemm jista' jkollok ċertezza li qegħdin hemmhekk xort biex qabel ma tħaffer trid tbattal mill-ilma, ma biex tbattal mill-ilma tibterġa' tiddevja n-Nil. Allura x'jiġri? Peress li hu pajjiż tat-tielet dinja, ħanti ħatajdulhom isma' hawn miljun farmer bla ilma. Hemm kwistjonijiet politiċi. Pajjiż tat-tielet dinja an understatement, ta' għax kont hemm conspiracies biss. Però hemm conspiracy ta' jiena lejja il-piramidi jiena lejja mhumiex l-Eġizzjani li bnew, mhux qed ngħid l-aljenità. Le. Ġiħalla ma jmurx sabuhom u they took over. Però jien naħseb li kien hemm ċiviltajiet oħra antiki. Nemmen li kienu avvanzati ġifieri, nemmen li ħallew ukoll monumenti warajhom, ovvjament mhux għax ħallew mhux idu jħalluhom immaġ ovvjament. Jew telqu jew ġew extinct. Min jaf. Hemm ħafna teoriji ta' x'se ġara. Fimt, biss jekk inti taqra l-istorja tal-Anunnaki pereżempju, u jgħidlek min kienu l-Anunnaki x'ġew jagħmlu. Kienu ċiviltà vera, kienu avvanzati għal dak iż-żmien. Meta taqra l-istejjer tagħhom ġifieri it make sense li aħna d-dinja tagħna ġiet irriċiklata għal iktar ma nafx kemm il-darba. Inti ftakar tinsix 12,000 sena ilu kellna l-Ice Age. Min jaf kemm l-Ice Age kien hemm qabel, fimt? Dana dejjem clean slate u li fadal. Da jien ngħidlek li kieku jkollhom pereżempju jdewbu s-silġ tal-keps. Min jaf joħroġ minn hemm. Min jaf mikrobi apparti mikrobi ġifieri annimali li qegħdin jinnaf. Famus Mahmod ġifieri u li Mahmod hemm mhux. Min jaf. Jana forsi nsibu d-dinosauri wkoll nerġgħu ġibu Jurassic Park. Min jgħidlek li d-dinosauri pereżempju qatt meżistu pereżempju dik oħra. Ma dan ma jgħinx rajt.
Tiġi xejn. Għana kont dinosauru? Le, ma l-fossils tagħhom li rid ngħidlek jiena. Ħafna minnhom. Għalma ta' fin kont New York rajt l-ikbar collection ta' fossils li qatt rajt. Ta' dinosauri. Temmen li ma kinux jeżistu Le, mhux qed dinosauri. ngħidlek ma kinux jeżistu d-dinosauri, mhux qed ngħidlek. Però dak li qegħdin naraw illum il-shape tagħhom Għan il-forma ibbranċjaw tagħhom. xi ħaġa oħra. Le, għax din hija conspiracy theory wkoll. U tagħmel sens. Daw isibu biċċiet tal-Adam, qatt ma sabu dinosauru komplut. Sewa mbagħad ma żar, mhux minn dak id-dinosauru. Le, għaw T-Rex rajt t-nej. Le, rajt. Qatt ma sabu. Ara, jiena New York rajt. T-Rex komplut. T-Rex rajt. T-Rex rajt ras u t-nej kompluti New York. All right. U għandek ġifiri Ma komplament. Brontosaurus komplut. Komplament, kien hemm graphic designer, kien hemm whatever diżinjatur. Ismani, skossa U komplelu ġismu. Early night, ma nafx ta' ma nafx. Ma jiena t-nejlek xrajt. Ġifiri jiena dinosauri rajt. Apparenza ġilda kulur, ma nafux blaza. Dik, eżatt. Jak kellhom xrejx, kellhom Emmim fuq l-iskeletru tal-hippopotamus, per eżempju. Jek tal-iskeletru tal-hippopotamus jider jisu dragun. Murejt li għalmu daf hippopotamus. Da ġifiri, teorija kbira li għaw li kienu birrix ħafna minnhom. ħafna. Fil-fatt kierġa lobba ta' Tomb Raider, il-Velociraptors birrix għamlu, kollhom rix. U anka T-Rex għamlu xi ġoras. Dinosauri l-Archaeopteryx kellha rix. Esma, ma marrux bot. La safar. La safar mux dinosauri miniatura, il-pellikan, għara siq ta' dinosauru, għara siq ta' dinosauru. Fil-fat għamlu ġok fuq Jurassic Park minnom. Tara siq pum ta' dinosauru jkun asfur. Ġiblek close-up ta' siq ta' asfur. Niftakara. U tasbu dinosauru ek teħu għata fija jumpscare il-film. Niftakara dik. Taħseba ta' dinosauru jkun asfur. Għax ħana l-mentalità illi id-dinosauri għamma nemix il-ġew extinct, jena nejlek li they devolved fl-annimali tal-lum. Il-ħut. ħafna nis jasbu li reptiles bis kienu dinosauri, meta nejlek jena la safar. L-scales saru rix. Għaw teoriji wild, għaw jgħidlek li it-tġieġa jgħad discendenti prima ta' T-Rex, xinu? Temmen li xadini saru nis, ġviri. Mux kolla. Uħut minnu li baqaw fil-savana baqaw xadini, li baqaw fil-ġungla baqaw xadini, u dawk li morru fil-savana volfu fil-bniedem tal-lum. No, ma nemmenix diki. Inti temmel il-bniedem kien bniedem jisu xadina ma bniedem. Jien nemmen li kien hawn intervent minn ċaħat li għamel il-bniedem. Jinak nemmen. Ma jistax ikun min xadina, kull xadini, kifat għanna xadini. Ejja. Illallu. Unqot jelem wara. Kif għataw il-xadini, per eżempju? Ej, viva dik, għax xadini li baqaw fil-ġungla, li baqaw xadini, u xadini li telqu l-len mill-ġungla, marru savana u hekk, u ment ovvjament memx tiġar ma xiex tiddendel, tiddependi iktar. Bdew jimxu fuq saqajhom ta' wara, bdew ħadmu moħħom iktar għax dik banana u kilta, u dawk ta' savana titħaddem moħħok biex tikkaċċja u ħaġa ġib l-ora. Fil-fatt, iċ-ċiviltà, l-umanità, ħirġa mill-Afrika. Teorija għamen. Teorija oħrajn, taġi. Imma. Hemm teoriji oħrajn. Per eżempju, kien hemm ħafna razzez differenti ta' nies, ta' kreaturi ħanajtek. Waħda minnhom kienet in-Neandertal, per eżempju, li għalf żmien kienu qalu li ma qatt ma eżistew, per eżempju. Neandertal kienu iktar b'saħħithom mill-bnidem normali ta' dak iż-żmien, Denisovans u da nafx kienu jgħidulhom dak iż-żmien kollha. Li kienu kannibali wkoll kienu jieklu l-oħrajn ġifieri. Kannibalizmu anke l-umani fil-Medjuevu kien isir, lej Franza. Kif il-gwerra? Lej Franza kien hemm flotot ta' nies fil-Medjuevu li tant kien hemm ġuħ li kienu jattakkaw lin-nies għaddejjin bil-bidu jikluhom, Mala, le. Kannibalizmu ġifieri. Bekk ġi dnub, il-Knisja għamletu dnub u mbagħad il-kannibalizmu għax kienet isir wis iktar mill-li suppost isir. Allura sar dnub il-kannibalizmu, ġifieri barra l-qtil minnu nnifsu ġifieri. L-ewwel semmejt id-dragoni. U jħan ngħidlek fuq dak kont wil dal-podcast. Ostja? Issa nagħlqu wara di. Alright, għax kont ngħidlek ħaġa żgħira, mhux suppost indumu.
Fuq l-ħana jillek. Dragoni. Semmejt id-dragoni l-ewwel. Temmen il qatt teżistew dragoni? Jien le. Le? Nemmen li kien li id-draguni huma misinterpreted dinosaurs. Imma kif Li id-dinosauri jekk ma kienx hawn bniedem fi żmien id-dinosauri kif raw. Sabu xi remains tagħhom u jista' jkun kollox fake ta' ġifieri. Jien minħal ormi. Il-Chinese u horoscope. ta' San George u konna draguni hemmhekk. Imma huwa rappreżentant fil-Medju Evu tal-ħażen. Tal-ħażen. Fimċet ngħidlek? Għax id-dragoni l-għonet tissibhom fil-kulturi kollha tad-dinja. Iva. Dik waħda. Minn tajb u minn ħażin. Eżatt. Ġo Ċina kienu tajbin pereżempju. Thailand it-nej. Thailand it-nej. Jista' jkun tajb, jista' jkun ħażin, għalek bħal bnedmin, hekk jgħidlek id-dragun ta' Thailand. All right. Il-Chinese horoscope, per-eżempju, kollha annimali, ma għandhom id-dragun. Veru. Kif għandhom l-annimali kollha? Veru. Li jeżistu u għandhom id-dragun ukoll. Veru. Fimt, dija just a thought. All right. Fej jidħol id-dragun, tipo kif daw il-kulturi kollha jsemmu draguni. Kollha jsemmu id-draguni. Aħna l-Ewropej u aħna l-Westerns ngħidu li hu ħażin huma li ċ-Ċina ma tgħidilhomx li ħażin id-dragun. U assoċjat mal-ilma iktar mill-ilma. Aħna iktar ma nar u hekk iktar isuħu. Hemm ħafna tipi ta' dragoni. Id-dragun Ċiniż, Asjatiku, ħanejdu Asjatiku. Huwa water dragon. Li rrid tinsaqsejk għax semmejna Neanderthals u hekk. Il-Bigfoot. Ma temmenx li xi tip ta' ċifilta li qatt ma żviluppat. Podcast tal-ih dak. Niġi għalih jek tridu. Podcast fuq Bigfoot jena jaffaxxina. Jena Bigfoot ukoll għax nilbes 48. Ġifieri. Il-Bigfoot kieku kellu kieku jeżisti li nemmen jeżisti 52 kieku. Temmen li jeżisti, Ejja, ħafna. Anki nemmen li jeżisti. Jista' jkun li spiċċa li jiġi extinct. Le. Taħseb li għadu sal-lum inti. Nemmen li għadu. X'tembel ju l-Bigfoot, u ngħidlek x'nemmen jena. Għax għamlik ju għaljen, ma. Le, x'għaljen. Smajta wkoll. Le. Jiena ngħidlek il-Bigfoot, il-Sasquatch, whatever, għandu ħafna miljoni sem għandu il-Bigfoot. Ma tissibu f'ħafna partijiet tad-dinja wkoll. Taf li anke ġo Spanja? X'ismu? Bażawn. La, mux konsept dak il-ċupakabra, semma dik xaġa. Le, ċupakabra sħaġa oħra. Xaġa oħra. Imma il-Bigfoot, anki ġo l-Ingilterra, per eżempju. Estra. Bis-serjetà. Imma he lives in the forest. Hemm każijiet żgħar ħafna fejn ġo l-Ingilterra, per eżempju jiena mort ġo post jismu Daring Woods. U sibt tree structure dak li l-lum il-ġurnata jgħidu li jibnihom il-Bigfoot. Għandi ritratt tagħha ġifieri tantallawh ukoll. Mux għatnajlek li għaxamilom il-Bigfoot. Kif rajta, ovvjament għattarost għaw xie Bigfoot. Imma, meta ġejt l-ura, by the way, Daring Forest, edha ġo Kent, hija the most haunted forest in the whole world. Ejja. Ma rajt xejju? Ekk isbu xej. Xej. Rajt din it-tree structure. U jgħidu meta ċekjajt wara ġifieri bdejt ngħid tarost jasib di tree structure jien. Hemm każijiet hemm stejjer ta' Bigfoot, ta' Sasquatch, whatever. Issa inti saqsejtni x'taħseb li hu. Jien naħseb li huwa the original human being. Ġifieri. Naqbel miegħek. Ġifieri dak huwa x-xadina li meta bdejna nitkellmu fuq ix-xadina. Jien ngħid li ħanejlek it-teorija tiegħi tax-xadina illi n-nies li marru fis-savana uħud minnhom terġa' baqgħu f'dak l-istage tas-savana li baqgħu il-Bigfoot. Li baqgħu Slavaċ, ħanejdu kif inhi. Russja, Ċajna, Nepal. Sorry, Tibet insomma din. Kanada. Saġerati, Australja, l-Amerika, kollox għandhom l-Amerika. L-Australja għandhom il-Yowie. Jawi. U Skankape u koll. Għandhom Skankape. Il-Wendigo ma l-Wendigo tibtaw iktar jisu werewolf. Il-Wendigo għal-kem li. Skont l-istoria għal-kem min jgħajlek, għax dak inti barra l-Bigfoot għandek il-Dogman u koll, għax għalla jberek minn kollox. Hemm il-Goatman u koll, taf biħ? Goatman, mela, Jersey Devil. Cabron, hemm ċupakabra. Goat sucker.
Ċupakabra temmen fih, jena ma li jkun annimal normali. Najlek il-leħa u annimal normali. Għaxu ma jpenġuħ beġwina ta' farfett il-lejl, tipo. U melux ma sabux annimal li ma stawx jiskopru xinu. Umbat skoprew li kull ma kien bieċa kojoti kellu marda li taqlu s-suf. Isma, semmejna d-dinozauri. Jien nemmen, u forsi ħajajruni minn u-fissat fuq d-dinozauri, li ħafna minn dinozauri kien l-istess dinozauru ta' l-istess razza ta' dinozauru, imma jkun deform b'mod differenti, per eżempju, Ankylosaurus, Allosaurus. Sorry, hemm l-Allosaurus u Tyrannosaurus jisom l-istess. Hemm ħafna dinozauri li jisom simili ħafna tista' jkun l-istess wieħed imma blida wieħed sablu għadma mod. Kif il-ostja kienu jimmejtjaw, ġifieri fil-ma sens. Kif jista' jkun ikollok dinosauru hekk dak il-kwalità? Kif jimmejtjaw ir-rettili u hekk u kokkodillu jbidu u kollox u sabu fossils ta' bajt. Sabu fossils ta' ġilda ta' Ankylosaurus, Naf li sabu bajt ejwa. Imma il-mod kif ipinġuhom huwa naħseb jiena anatomikament impossibbli li jista' jimmejtja kif inhu. Pereżempju, t-Tyrannosaurus Rex, deħżar. Id-deħta faxxedin dawk. Ma stawx kienu ġwiena ħda. Dejjem qed ngħidlek xejdu ġifieri da. Ġast biex inqata' mill-art. Meta jkun rieqed, il-deħ ġast biex iqum mill-art. Min id-diżinjah ma kellux immaġinazzjoni, Minn kemm iġibuhom fu Jurassic Park u hekk id-dinożaur, T-Rex jikkaċċja joqtol, minn jgħidlek li x'aktar xi T-Rex kien ġast scavenger. Scavenger? Isib annimal mejjet, għal minn ma jafxinu scavenger, jgħot jikol minnu. Imma Jurassic Park iġibuh jiġri warajk u jkissirlek il-karozza. Xiraq dak id-dinosauri u mad-dragon il-għunu jaraw. Jena kifetlek, forse kienu sabu xi jennaf. Ma bellaw inna li huma dinosauri. Konspirisieri. Jek nibqaw sejrin hekk ma nifqux. Proset sieħbi. Namlu jħor. Ħadd gost namlu. Namlu waħda tal-Bigfoot mela. Iva ta. Namluha vera. Promess u dim-in-nies. Namluha. Boli. Irrid nistudja naqra ma fuq Bigfoot għax jiena naqra ma għandi balla notes u hekk fuqhom. Cryptozoology. Joġobni ħafna t-tema Sasquatch. U nara ħafna shows, u nara ħafna films. Il-Tibetan monks jgħidu li għandhom skalp ta' Mhux vera. Ma li ma nemmenix. Ġilda ta' moza dik. Illa qasi skalp ta' xadina, per eżempju, hekk. Għandhom ejtu koll. Ejja. Vera xej laqqas. Xiet ta' mank? Le, dik toqba ta' sorm ta' naġa kienet għaw. Ejja. U skalp tiegħu tipo. U mbagħad kull mamluha forma ta' kappell. Dik kull mi. Ġifieri min jaf kemm l-hom jadorawha. Mela. Insomma, dixraw doftorin mhux ukoll. Illa dak li tagħmel programm fuqha. Kemm qalat grazzi. Nixelek qed ngħidlek. Gregori jgħidu dik. Fittixa, Gregor. Li jekk inġalek temmen illi da naraħ da. Ok. Jaqla l-grazzi. Sajan? Sajan jaqla l-grazzi unġal. Il-kulħat jemmen illi dan dil-istatwa taqla l-grazzi. Dak jibda jaqla l-grazzi. B'granzija. Mas hysteria. Gregor jgħidu. La Gregor ġifiri l-inti ta' poter lej xi ħaġa u n-nies jibdew jagħtu poter leja. U automatikament dik tibda tagħmel taqla grazzi. Grazzi sieħbi. Grazzi lilek, ħadd gost ta' veru, Tant ieħor. Grazzi lilkom għal darb'oħra.